Minn tant postijiet. Komplija. Ma pretendejċ li ħansibek hemm. Le, fej prendejt li ssibni mela. Taf xirrit ngħid. Tipprovax titfak l-imġiħal i. Ħseb donnok, tnikżak il-kuxjenza u xver issa. Tlaqtu l-sinek donnok da bona. Inti qabel xaqt netilqu, mhux hekk. Għandek avukat? Ejja taġu qed tixtri gramma li. Ara ma tqallanix, Robert! Jien m'għandix triq oħra. Torti għaj? Torti għaj li sibtek eblek kif sibtek jien? Ma ftux il-kodba tat-tort riċ. Xikonna ħafna aktar fuq xiex nitkellmu. Min tant nis li qed tgħidu dak kliem. Min tant nis li qed tgħidu, ha? U x'inhu t-tort li qed tgħid? Insejt li kont intelligent nirreżenja, Ara vera ma tistħix, Roberta. Da kollu ti x'importak. Tiġi taqgħod li minn dakinhar tipprova l minn fuq saqajja le? Jien naħseb li kienet l-aħjar soluzzjoni li għal kull. L-aħjar soluzzjoni għalik u mhux għalija. Kieku ristajt titkellem. Kieku ristajt għamilt ħafna affarijiet u x'vera. Ma ta' madwarek ma jħallukx. Le, Robert. Ta' madwarek inta żilhom u ħadd aktar. Tideja minn ta' żilthom il ta' madwarek u x'vera. Ara ma jfettillek x'tuħħal fija u iktar fil-korp. Le. Inti li taħseb da baħnan? Taħseb li ma nafx qed tipprova tagħmel, Ejd x'qed nipprova nagħmel. Le, x'qed nipprova nagħmel. Qas jien stess ma nafx qed nipprova nagħmel, aħseb wara kemm ħadd tkun taf int. Xi trid, Robert? Xi rid? Iva, xi trid, tgħidli xi trid! Tinvestiga! Xogħolok! Taf se tistenna minni inti, bis-serjetà! Inti dik it-tarka tiegħek mhux vera. Li titfal il-ħmiex qabel jien nitfalek ftijak. Imma minn dan kollu taf x'ħanieħu jien. Ismani, Robert. Le. Minn dan kollu taf x'ħanieħu. Xi jikla ħabs. Zek jispiċċa waħdu, tispiċċa teħdu tziti jew ommi, jew jispiċċa f'xi istitut. U jien nispiċċa bla skop ta' xejn. Dak li ħanieħu jien. Mur. X'ġifieri? Fej? Mur id-dar, mur. Id-dar kif? Mur bil-kwit, Robert, mur, isma' minn da, mur. Mur. Ser. Grazzi.